Fl-ewwel xarej ta' din is-sena, jiġifieri f'Jannar u fi Frar, il-Gvern irreġistra surplus ta' kważi 230 miljun euro. Dan b'differenza għad-deficit ta' ftit aktar minn 95 miljun euro li ġie reġistrat fl-istess perjodu is-sena l-oħra. Daħreġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fl-ewwel xarej ta' din is-sena, id-dħul ir-rikorrent tal-Gvern tela għal aktar minn 1500 miljun euro. Żieda qawwija ta' aktar minn 480 miljun euro meta mqabbel mal-ewwel xarej tas-sena l-oħra. Ħareġ kif l-akbar sehem f'din iż-żieda ġiet irreġistrata mit-taxxa ta' dħul, il-VAT u l-għotjiet. Mill-istess ċifri ħareġ kif l-investiment min-naħa tal-Gvern kien ta' aktar minn 1300 miljun euro. Dan ifisser 150 miljun euro aktar mill-istess xarej tas-sena l-oħra. Intqal li fost l-akbar żidiet fl-investiment mill-Gvern kienet fuq il-benefiċċji tas-sigurtà soċjali, il-mediċini u anke brabta ma' fondi marbuta mal-Unjoni Ewropea. Skont l-NSO minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll in-nefqa kapitali żdiedet u dan minħabba investiment fil-bini u t-titjib fit-toroq u proġetti ta' qalba diġitali relatati mal-ambjent urban.